Inselmilkom dan huwa l-aġġornament tas-sija u nofs. Il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat jgħid li l-Prim Ministru Lawrence Gonzi qed jipprova jpinġi l-instabilità li għandu fil-gvern tiegħu bħala normalità. Joseph Muscat qal li l-instabilità tista' tissolva biss fil-Parlament billi jew il-gvern jara li vot wara vot jikseb il-fiduċja tal-membri kollha tiegħu jew inkella b'elezzjoni ġenerali. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal dan meta dalgħodu kien qiegħed jieħu sehem f'dibattitu mal-Prim Ministru organizzat mill-ġurnal The Times of Malta. Huwa qal li tkabbir ekonomiku li għandu bżonn pajjiżna jiġi biss bi gvern stabbli. Min-naħa l-oħra Lawrence Gonzi qal li l-instabilità mhux qed toħloq problemi għal pajjiżna. Skont Lawrence Gonzi huwa indirizza l-instabilità li għandu billi sejjaħ elezzjoni fil-partit tiegħu biex jikkonfermaw mill-ġdid bħala kap tal-Partit Nazzjonalista. Sa dan it-tant fl-isfond ta' din il-kriżi reġa' tkellem id-deputat Franco De Bono qal li l-kriżi politika preżenti tista' tiġi solvuta biss meta l-klikek li qed imexxu il-gvern ta' Lawrence Gonzi jintemmu darba l-dejjem. Huwa qal dan ma' The Times Online waqt li l-Prim Ministru Lawrence Gonzi u l-kap tal-Oppożizzjoni kienu qegħdin jiddibattu l-kriżi politika fil-pajjiż. Sostna li l-kriżi tintemm meta l-oligarkija li tfisser gvern imexxi mill-ftit għal ftit tinqered darba l-dejjem b'hekk biss tista' terġa' tibda tirrenja d-demokrazija f'pajjiżna. Saħaq li anke ċertu negozjanti ilhom jilmentaw dwar din il-klikka. Filwaqt li tkellem dwar il-meritokrazija fejn persuni jingħataw dak li jxirqilhom abbażi tal-ħaliet tagħhom u qal li f'pajjiż żgħir bħal tagħna il-meritokrazija hija kruċjali. Fis-sitta tal-lejla fil-Konkatedral ta' San Ġwan ser issir l-ordinazzjoni episkopali ta' Monsinjur Prospero Grek biex iktar tard jinħatar bħala kardinal. Prospero Grek ta' 86 sena ser ikun it-tieni kardinal Malti wara l-kardinal Fabrizio Xiberras ta' Staferrata li kien kardinal fl-1818. Bl-ordinazzjoni ta' Isqof Monsinjur Grek ser jingħata titlu personali ta' Arċisqof titolari ta' San Leone fil-Bażilikata. Din il-ħatra importanti intant kienet imsemmija wkoll fis-seduta tal-bieraħ fil-Parlament fejn l-Oppożizzjoni f'isem il-Kamra kollha selmet lil dan it-tieni kardinal fl-istorja ta' pajjiżna. U millum il-Kummissjoni Elettorali bdiet tilqa' nominazzjonijiet mingħand kandidati għal elezzjonijiet ta' kunsilli lokali li ser isiru x-xahar id-dieħel. L-nominazzjonijiet qegħdin ikunu milquha fl-Evans Building fil-Belt Valletta u fl-uffiċċju tal-Karti tal-Identità fir-Raba ta' Għawdex. Dawn ser jibqgħu jiġu milquha għada u s-sibt li ġej bejn id-9 ta' filgħodu sas-sija ta' war nofsinhar u bejn it-3 u s-7 ta' filgħaxija. U mix-xena internazzjonali l-Ambaxxatura Amerikana ġnus Magħquda Susan Rice b'messaġġ dirett lill-President Sirjan Bashar al-Assad tgħidlu li ma tantx tfadallu żmien u li issa wasal il-mument biex jgħaddi l-poter b'mod responsabbli u paċifiku. Dan hekk kif fis-Sirja tkompli t-tensjoni bil-gvern ikun akkużat li qed jolqot lid-dimostranti niesu stess. Il-kummenti ta' Susan Rice ħarġu wara li żewġ uffiċjali Amerikani qalu lil CNN li filwaqt li l-isforzi ewlenin jibqgħu dawk diplomatiċi, l-Amerikani diġà bdew analiżi interna ta' riżorsi f'każ li l-President Obama jordna eżerċizzju militari. B'hekk ġejna fit-tmiem ta' dan l-aġġornament, One News jerġa' jkun magħkom b'mod dirett fil-5:30 b'aġġornament ieħor tal-aħbarijiet. It-temp mistenni jkun imsaħħab bħal bit tax-xita li jsir ftit jew wisq imsaħħab wara nofsinhar u filgħaxija. Il-viżibilità tajba minn barra f'xi ħarbit tax-xita, ir-riħ ħafifa l-moderat mill-punent, bil-baħar qawwi li jsir moderat b'imbagħad baxx mill-Majjistral. L-ogħla temperatura 10 gradi, l-inqas temperatura tkun 5 gradi, dik tal-baħar 15 grad bl-indiċi UV 3.